Tħabbar il-finanzjament għal 13 proġett fl-oqsma tax-xogħol, is-saħħa u l-inklużjoni soċjali b'valur totali ta' 42 miljun euro minn fondi Ewropej. Ta' dettalji dwar dan is-Segretarju Parlamentari responsabbli mill-Fondi Ewropej Aron Farrugia. F'konferenza tal-aħbarijiet li saret matul il-jum ta' tlieta fil-Malta Enterprise, Farrugia fisser kif b'dan il-finanzjament il-Gvern qed jieqpa' jinvesti fil-nies. L-antana huwa li ndaħlu iktar nies fis-suq tax-xogħol, speċjalment persuni vulnerabbli. Niftakru illi meta persuna ma tilħaqx l-aspirazzjonijiet tagħha jew il-potenzjal tagħha dak huwa riżorsa inqas għall pajjiż. Allura l-antana huwa li b'investiment tal dan il-Fond Soċjali Ewropew flimkien ma' fondi pubbliċi wkoll naraw naċċertaw illi kull persuna tasal u timraħ il qudiem biex pajjiżna jagħmel l-aqwa użu tat-talenti kollha li għandna. 9 proġetti b'valur ta' 34 miljun euro se jkunu implementati fis-settur tal-edukazzjoni, filwaqt li 4 proġetti b'valur totali ta' 8 miljun euro se jmorru għas-settur tas-saħħa. Dawn il-proġetti kollha se jkunu qed jiġu kofinanzjati mill-Gvern Malti. L-għan aħħari tal-Fond Soċjali Ewropew għal Malta huwa li joħroġ ma' 6500 ruħ mir-riskju tal-faqar u esklużjoni soċjali sas-sena 2020. Farrugia saħaq li dan il-proġett mhux biss soċjalment ġust, iżda fi żminijiet tal-lum hija neċessità ekonomika. Dan huwa investiment fin-nies, ġifieri n-nies se jkollhom persuni hemm barra se jkollhom aċċess biex jagħmlu courses, jesperjenzaw iktar taħriġ anki permezz ta' għodod differenti u moderni biex ikunu jistgħu jitlu fid-dinja tax-xogħol. Farrugia kkonkluda billi tenna li l-investiment fit-tul irid ikun sostenibbli sabiex inkunu nistgħu ngħixu f'pajjiż li joffri sigurtà u opportunitajiet ekwi għal kulħadd.